jibqaw joħorġu aħbarijiet ah konflingenti u xikultant xokkanti dwar ir-raġel ta' sena 2019 għal korruzzjoni u l-kriminalità organizzata anke siċur wara li kellu jirrezenja mill kariga ta' Prem-ministru. Sallum, nafu zgur li minn meta ħabbar ir-rezenja tiegħu f'Diċembru sa meta spiċċa mill-kariga f'Jannar. Joseph Muscat sifer fuq li sifer. Londra, Ruma, Izrael u Dubai f'inqas minn xar. Fl-aħħar ħarġet l-aħbar li Joseph Muscat mhux vera ħallas u għal vjaġġ mal-familja tiegħu lejn Dubaj. dan minkejja li kien għall times of Malta li kien ħallas fondi personali. Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika, George Hisler, stabilixxa li żjara ma kienx imħallsa minn Muscat iżda minn terzi persuni fejn it-titjiriet weħedhom swew madwar wieħed euro. Duncan Joseph Muscat f'kommenti li Times ftit wara li ġi lura minn Dubai. Dr. Muscat, can you tell us who paid for your flights to Dubai? It's none of your business, it's my personal um, private funds and naħseb ħajar distaqsi għandmi qed biex So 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 did you pay for the, the flights? Ilkom tistaqsu ilkom ma tistaqsu għandhom min qed il arloġġi l minni Il-kommissarju Hizler konkluda u koll l risposta tijaw l-ġurnalisti ta' Affarike kienet wahda arroganti minħabba il l-politiċi u ma' responsabli għal publiku u b partikolari fid dawl ta' ċirkostanzi partikolari l-pajis kienet jesperienza ta' kizmin id dekjarazzjoni tiegħu li kien uża fondi personali għal fjanx li jista' jkun iġġustifikat biss fis-sens li mantużaw lebda fondi pubbliċi saħa ħżler, fejn qal li Muscat ipprovdilu spjegazzjoni dettaljata dwar l-iskop ta' żjara u min ħallas għal vjaġġ u għalhekk intqal li muskat ma kisirx il-kodiċi tal-etika. Madana kollu, Joseph Muscat talab biex id-dettali għal fejn kien f'Tubaj u minn fejn ġab dawn l biex seta jmur ma jġux zvelati l-publiku. Akkompanjat minn martu u zewġ titfall, muskat kien vjagġa lejn indubaj bejn il-27 u 30 ta' Deċembru. Il-biljetti ta' Joseph Muscat inħarġu permets ta' ġent tal-vjagġar Travel Masters Faman il-Ġordan. Il-familja Muscat ħarġet mill pajis ġurnata wara li l-ex Chief of Staff Kiċ Kembri ħal-familja tijaw para min Malta għal-tletijim għal lejn l-Italja.